Smart Homes. Selezzjoni ta' madum tal-ogħla kwalità apavisa, kemm għall-art kif ukoll għall-kmamar tal-banju. Għażla ta' modelli differenti ta' kċejjen dojm jew kuċine, mamra bl-aħħar aċċessorju mekkaniżmu modern għall-kumdità tiegħek. Smart Homes. Bl-aqwa prezzijiet għal dak kollu li għandek bżonn biex tarma d-dar tiegħek. Smart Homes. Be smart, think smart. After a stressful day at work, sharing some quality time with your family or even socializing with friends, a hot spring portable spa is what you need. Hot Spring Spa, the number one worldwide selling spa with innovative design, dynamic features, quality craftsmanship and also TUV award winner for the most energy efficient spas on the market. Contact Dolphin Pools on 21230855 or visit dolphinpools.com.mt. Dolphin Pools, your smart choice. Your walls are your canvas. Your life is your inspiration. And your paint is Benjamin Moore. Benjamin Moore paints the backdrop to your life. NRC Services. Design, project management, electrical, mechanical, air conditioning, extra low voltage, and all types of finishing works. www.nrcservices.com.mt NRC Services, your turnkey contractor. Tina ta' kwalità, variazzjoni ta' kuluri u disini, kitchen gadgets innovativi, l-irħas prezz fis-suq. Kitchenmant matul marzu għand Living Concept Birkirkara, ċejjen taljani biskontijiet sa 70%. Living Concept, Valley Road Birkirkara, 21-416-661. Dan il-programm jidruxi prodotti kummerċjali. In the House jixtieq jirringrazzja lil Grech Ellul, biżeba Benjamin Moore. Fama by Hometrends. Living Concept u NRC Services. Sera ta' tajba wasal il-weekend, il-weekend tal-karnival ġifiri għal-ħafna minnkom dan huwa long weekend. U l-lum ukoll jaħbat l-aħħar jum tax-xahar ta' frar, ix-xahar il-qasir ngħidulu. Jiena minn qalbi l-ewwel qed nittama li jekk għandkom xi ftit tal-ġranet offri kolkom ġranet rilassanti, tgawdu wkoll il-karnival fejn kien mal-familja tagħkom u jkollna hekk dak il-ftit taċ-ċans biex nirrelassaw ftit iktar. Ġifieri dawk li bdew għal-long weekend nawguralkom tmim il-ġimgħa mill-aqwa. Oħrajn li forsi m'għandhomx xofem ma' xorta jasal il-weekend u dak anka l-moħħ ikun kważi serħan. Infakarkom ukoll l-informazzjoni kollha dwar il-programm minn The House tistgħu ssibuha permezz tal-paġna tagħna fuq Facebook. Dejjem inħobb inżommkom aġġornati anka mal-paġna li fuq il-paġna jkun hemm ħafna affarijiet li anka il-programm ma jagħtix iċ-ċans li ninkludu ċertu ritratti ikonna l-limitu kemm nistgħu nuru fuq il-programm biex jirnexxi dan inkludu kollox. Allura l-paġna fuq Facebook dejjem toffri l-aċċess għal aktar informazzjoni u aktar ritratti. Illum fil-fatt għandi diversi mistiedna għal dan il-programm se jkun hemm ħafna affarijiet li żgur se jiġbdu l-attenzjoni tagħkom bħal kull ġimgħa, però mill-ewwel xtaqt li nibda mal-inġinier Mario Cachia nilak magħna fil-programm illum. It-tieni darba sellet niltaqgħu miegħek. Fil-fatt l-aħħar darba li kien hawn Mario tkellimna fuq teknoloġija ġdida tal-underfloor heating għal min jixtieq ikun jaf aktar dwarha tistgħu anke ssibu l-informazzjoni fuq il-paġna fuq Facebook. Illum flimkien ma' Mario se nitkellmu wkoll dwar il-PV panels. Mario huwa inġinier li kemm lokali kif ukoll fuq livell internazzjonali ħadem ħafna dwar dan u jista' anke jaqsam magħna informazzjoni l-ewwel nett dwar it-teknoloġija innifisa u anke kif qed inħarsu issa li nimxu għal quddiem, ġifieri fejn ħadd uħodna din
tal-teknoloġija. Ħanibdew l-ewwel b'dak li għandna preżenti, ġifieri il-PV panels li jista' tista' tgħid ħafna mill-Maltin anke barra min tagħhom biex nitkellmu għalina għax aħna ovvjament ngħixu Malta fuq livell lokali ħafna urew l-interess anke speċjalment bl-inċentiv tal-grants li jista' se jgħalqu fl-aħħar ta' Marzu mill-aħħar informazzjoni li kellna. Grazzi Porin, għal-darbu ħarresidni fuq-programm tiegħek. Il-tema ta' enerġija solari. Għax hija finalment dik hija kollox. Daħlet sew fl-aħħar nistgħu ngħidu 6-7 snin fid-dinja kollha, però ilha teżisti iktar minn 30 sena. Speċjalment f'militar u f'postijiet tal-spazju u f'postijiet pereżempju fejn m'għandekx enerġija ilha teżisti ħafna. Imma d-dinja kienet bil-fors qisha mbuttata biex tibda taħseb biex tibda minn dan risors kważi infinit ta' enerġija nibdew nieħdu xi ħaġa minnu iktar mill-isħana tal-ġurnata. X'kien il-bum, Mario, il-paniku forsi li bejna naraw li jekk mhux se nibdew nagħtu każ, id-dinja se tiddejjora? Kien hemm żewġ fatturi partikolari. Waħda kienet dik li msejħa global warming, il-fatt li aħna bdejna inħamġu id-dinja li qed ngħixu fiha aħna stess, qed ħamex darek, bażikament. Allura kien hemm bżonn li nibdew naħasbu b'mod differenti. Isma', id-dinja tiżviluppa. Id-dinja tagħna tsir iktar moderna, għandek bżonn ħafna iżjed enerġija biex tħaddimha, però intu tagħmilha qed tħammeċ id-dinja tiegħek stess, dik waħda. U t-tieni, il-fatt li inti għandek riżors ta' enerġija li kien iż-żejt huwa xi ħaġa li qed tintuża u titnaqqar il-ħin kollu. Allura dik kienet qed tagħti biżjed enerġija għal ħafna żmien li baqa'. Imma aktar iżjed fit-tul tgħid isma' din mhux se tibqa' għaldejn. Mela allura xi trid tagħmel? Ovvjament tibda tħares li affarijiet differenti u infatti il-kelma rinnovabbli minn hemm tiġi għax inti li użajt illum ħadd terġa' ssibu għadha għalhekk rinnovabbli. Issa jekk inti tuża xi ħaġa llum għandek tank ilma u għalqtlu t-tħul tiegħu użajt barmellin ma' llum, mela għadha għandek barmellin inqas. Issa jekk inti għandek ix-xemx li llum telgħu niżlet u għad ħadreġġiet law tinżel, mela inti rġajt sibt l-istess ammont enerġija għalhekk ikemm rinnovabbli. U ovvjament it-teknoloġija bdiet mhijiex esma mhux biss tal-ispazju, mhux biss tal-militar. Imma ma nibdewx nużaw li t-teknoloġija kważi infinita għall-użu domestiku u kummerċjali. Issa di għandha l-piżijiet tagħha xina fija nara kemm għandek l-aspett ta' kif qed taħsibha inti, ġifieri kif jaħsibha l-individwu, il-mentalità. Pereżempju, qabel aħna x'niftaħ il-vidu dejjem insib l-ilma u ma rridx forsi bħal pajjiżi oħra nimxi ħafna biex forsi nakkwesta dak l-ilma għax aħna kemm niftħu l-vidu u ġej l-ilma. Allura forsi nkunu anke ngħixu f'dik il-ħela li mdorrijin fiha ngħidu dak il-lussu għax jiena ma rridx nimxi u niġbor dak il-barmil ilma minn x'imkien u nerġa' neħdu lura d-dar, jiġifieri forsi imxejna għal dik ukoll, ġifieri hemm ħafna wkoll il-mod ta' kif naħsbu aħna u l-mentalità tagħha li aħna rridu noqogħdu attenti li għalkemm aħna dawn ir-riżorsi huma faċli aħna kulħadd għandu elettriku d-dar, kulħadd għandu ilma d-dar, irridu noqogħdu attenti wkoll li ma naħlux, ġifieri mill-konsum. Diki huwa minnha żmien li kważi kien hemm il-ħela għax il-prezz kien baxx. Għax il-prezz kien baxx għax qiegħ ngħidu kif inhi. Li inti tiġġenera enerġija elettrika mill-faħam jew miż-żejt huwa ħafna iktar irħis milli tiġġenera mix-xemx. Ġidek huwa fatt u minn affarijiet oħra. Allura inti la l-enerġija ssiba d-dar u l-enerġija ssiba u tixal switch u tixal air conditioner u dejjem għandek l-enerġija ma taħsibx fuqha. Imma d-dinja tinbidel għal kulħadd. Għal kulħadd, waħda mill-ikbar problemi li għandna l-Unjoni Ewropea minnaħa ta' nies jiġu l-iktar li jgergru fuq għan-nies għall-well-being tagħhom ta' kif jgħixu hija propju l-kontijiet tal-enerġija. Across the board, kemm biex is-saħħa kemm biex tuża. Daw f'kull pajjiż olew minħabba li qed nindunaw li dan ir-riżors għandu. U peress li l-dinja miżviluppa, issa jrid il-komdità. Jiġu issa toħodlix il-komdità hija ħdimt biex ġibta. Allura, tiġi. Kif jinqata' d-dawl l-paniku skieħ fil-fatt. X'kollox jaħdem fuq. X'kollox jaħdem fuq. Allura issa inti bil-fors tibda tgħid isma' imma għalfej qed jinqata' d-dawl, imma għalfej għandna di problema. Allura bil-fors kien hemm drive mill-pajjiżi kważi kollha tad-dinja. Imma speċjalment mill-Unjoni Ewropea biex inti tilħaq ċertu miri. U l-miri tagħmilhom biex inti tasal għall-għanijiet li trid int li ċertu ammont ta' enerġija li tiġi bil-fors minn riżorsi li huma rinnovabbli. U jafu però li mhux se titfa' l-piż kollu fuq in-nies, ġi mhux se ngħid lin-nies trid tinvesti inti waħdek, allura ħa ndaħħal skemi biex ngħinek tibda biex għalmenu di teknoloġija titħol.
kulħadd jibda juża bil-ftit mezzi tiegħu jew b'ħafna mezzi tiegħu. U tibda tinduna kemm verament it-teknoloġija hija tajba u kemm misnajna li bdejna naħdu fuqha. U meta jiena wkoll bdejt naqra u nitgħallem dwar l-enerġija solari, qatt aħna bħala pajjiż il-kandidat ideali. Għax daqs kemm naraw xemx aħna u ngawdu minn temp sabiħ aħna min fid-dinja. Min għandu paneli solari u anke solar water heaters ġimgħa tgħidu kellna weekend eċċellenti. Aw Malta fi fra. Fjan eżaq fi fra, skużani, ġifieri immaġina fi xitwa. Għadna għadna ġifieri f'ġranet qosra ħafna. Inkredibbli, ġifieri kull min kellu paneli jaf kemm iġġenera dawl. U di tajjeb li tissemmija inti wkoll, għax forsi jew min jaħseb li dawn jaħdmu bisħan, jaħdmu bir-raġġi tax-xemx. Jiġifieri li inti għandek direct sunlight u li qegħdin fix-xitwa, jiġifieri m'għandniex temperaturi għolin għalkemm barra l-kesħa imma t-tempu huwa sabiħ u għandna r-raġġi tax-xemx, huwa biżejjed għalihom biex jiġġeneraw l-elettriku. Ħafna, għax il-paneli solari jaħdmu bid-dawl. Intensity of light. Jiġifieri kemm hu b'saħħtu d-dawl li qafuha jekk tippermettili. Eh, fatt aħna nurwilkom għax din interessant. Nurik hawnhekk hawnhekk għandi sell. Din hija sell, jiġifieri sell hija ċellola waħda li tagħmel parti minn pannella sieħa. U minn hemm tibda, minn hemm jibda kollox, jibda maħdum minn sempliċement silikon. Jiġifieri mod meta d-dawl jaqa' fuq dis-sell. Inti tibda bil-mod tekniku tagħha mhux qed nidħol fi hawnhekk, tibda tirrilaxxa dawk li jgħidulhom elektrons. U elektrons huma dak il-kurrent li jgħaddi biex inti tqabbad l-appliances tiegħek. Tqabbad daw flimkien u tibni pannella, jiġifieri dik kull matrit id-dawl. Id-dawl intensive light fuqha, jiġifieri dik kull matrit. U l-pannella hija xi ħaġa sempliċi immens teknoloġikament, jiġifieri affarijiet oħra. U mbagħad ovvjament il-mod kif tapplikah. Id-differenza li l-pannella tip ta' dawl it-tik huwa bħal ta' batterija. Dak li jgħidulu DC. Se batterija. Eżatt, proset. Jiġifieri batterija, karozza, dajsa, telefon, ċellulari, eċetera, kollha jaħdmu batterija. Però aħna id-dar tagħna jew dal-istudio pereżempju jaħdem sistema ta' AC, alternating current. U dak huwa dawl bħal tal-power stations. Il-power stations jiġġeneraw dak it-tip ta' dawl. Jiġri ma nistax direttament mill-panella nuża dak li qed tipproduċili hi jekk mhux se naqilbu. Ekku. Għax mhux se jaqbel għalija għax ilha nuża AC u qed ittieni d-DC. Eżatt, jiġifieri għal postijiet remoti fejn tilaqqas għandek sistema ta' enerġija elettrika, inti di tqabbad titfad fuq il-batteries u mbagħad tħaddem bil-batteries. Però ġifieri hawn fil-fatt hawn pajjiżi barra minn Malta li jgħixu hekk, ġifieri li m'għandhomx is-supply tal-elettriku ma tasarx sa fejn jgħixu huma u propju huma stess huma il-power station tad-dar tagħhom. Jridu jissupplixxu lilhom infushom. Sanke inti biex tgħaddi kejbil fit-tul pereżempju hemm spiża normali ħafna drabi dawn li kienu jgħixu f'postijiet il-bogħod jippreferu jagħmlu sistema stand alone u jgħixu minn fuqha. Però aħna li ovvjament m'għandniex din il-problema, inti tqabbad is-sistema tiegħek mal-grid. Il-grid huwa n-network ta' kif jimqabda l-power station ma' d-djar. U biex tagħmel da' xogħol ikun hemm bżonn apparat li għadu l-inverter. Però, ix-xogħol dat jagħmlu. Jiġifieri il-pannella qed taqliblek. Id-dawl tax-xemx ġu enerġija elettrika. Jiddija li sbaħħar biex inti minn xi ħaġa naturali mix-xemx, jiġifieri iktar naturali mit-temp, ma jistax ikollok, jiġifieri minn xi ħaġa li qed tiġġenera kuljum bħala natura. X'taħt insaqsik ukoll kif jagħtaw anke naf bl-esperjenza vasta tiegħek. X'se jiġri minn is quddiem, jiġifieri jekk tara globalment ġifier madwar id-dinja u anke pajjiżna stess, lej xiex qegħdin immorru issa, lej xiex qegħdin naspiraw. Id-dinja fl-aħħar qed tirrealizza li vera kienet ħamġet id-dinja u vera ħamġeta jekk naraw ix-ġara fit-temp dal-aħħar sentej. Id-gerfix ta' temp li rajna kien xi ħaġa li kienet prevista aktar ma' 10 ilu. U qisha ma tieħdix bis-serjetà. Illum kważi kulħadd qed jagħti importanza kbira speċjalment lis-solar energy għax ir-riżultati ħarġu. Jiġifieri qed nitkellmu l-Amerika, Kalifornija qed jagħmlu impjanti enormi. Il-Ġapan wara d-diżastru li kellhom bin-nukleari il-nukleari wkoll huwa tip ta' rinnovabbli imma għandu il-problemi tiegħu. Illum qed ħarsu ħafna lej is-solari, is-solar. L-Italja waħda mill-iktar pajjiżi avvanzati fl-Ewropa fis-solar, il-Ġermanja wkoll. Iġ daw postijiet li qas għandhom bħall-Ġermanja qas għandhom kważi nofs ix-xemx tagħna. Jiġifieri issa tinħarsu. U xogħol ta' jirnexxielhom jaħdmu sistemi bħal dawn. Żgur jirnexxielek. Id-differenza hi li inti kemm ħadd jieħu. Biex inti tagħmel sistema mela l-Ġermanja kapaċi jieħdu 3 u għandna kapaċi nieħdu 5 mill-istess sistema. Allura kulħadd qed jara isma' tis-sistema tista' timxi l qudiem
jekk tkun indukrata sew u tkun issussidjata sew. U naħseb jekk tħares leja wkoll bħala investiment. Infatti, konsensaqsik fuq hekk anke l-fatt li Malta kellna il-grants li għenu lin-nies għandhom dak l-inċentiv. Kif taħdem di pajjiżi oħra għandhom l-istess forsi sistemi? Għandhom għax kulħadd irid jgħin li dak li jkun jibda jitħajjar għaliex. Għax l-expens li tmur għas-sistema solari mhix żgħira. Jiġifieri titkellmu fuq eluf, jiġifieri bħala prezz mhux mijiet, eluf. Allura dak li jkun jgħidlek jiena kieġieni kont għaddawlu nħallsu bil-mijiet għalfejn ħallas eluf fuq sistema solari. Meta inti tixtri f'sistema solari, inti qisek qed tiħeġġa numru ta' units ta' dawl kuljum għal 25 sena. Qisek qed tixtrihom minn qabel. Mela jien flok ma noqgħod kull sena nħallas, qed pereżempju jien ħa niġġenera 12 unit kuljum. Mela jien dak it-12 unit kuljum ħa niġġenerahom billi ħa nixtri impjant. Dak l-impjant ħa tixtrih imma mbagħad ħajtik 12 unit kuljum più o meno għal 25 sena. Ġifieri inti qisek qed tixtri 12 unit għal 25 sena in advance. Għalhekk nirreferu għalih bħala investiment. Eżatt. Għax inti qed tagħmel il-kapital fil-bidu mbagħad ovvjament qed tara r-return tul is-snin. Issa biex bniedem jasal biex jagħmel dak l-investiment kien hemm is-sussidji. L-Unjoni Ewropea għenet ħafna tal-fondi li għaw Malta. Ħafna minnhom ġejjin kollha mill-Unjoni Ewropea u għen il-gvern biex daħal l-iskemi biex dak li jkun għalmenu jitħajjar jagħmel il-pass. Infatti ġew estiżi l-iskemi anke minħabba l-interess li jurew in-nies u ovvjament minħabba l-miri li bħala pajjiż irridu nilqu. Irridu nilqu li għandna mhux ħażin x'naqfu bħala pajjiż irid ngħid jiġifieri imma importanti jiġifieri mhux għall-miri biss. Importanti anke għalina bħala pajjiż li jkollna ambjent ħafna iktar san biex ngħixu bih, iktar ma jgħaddi żmien iktar qed insiru iktar dipendenti fuq l-enerġija. Għax qabel forsi kellek television f'dar, illum għandek tlieta, tliet laptops, żewġ laptops, għal friġġ kollok waħda, charges in kollu, jiġifieri illum kważi sirna iktar dipendenti minn qabel għall-użu tal-enerġija, jiġifieri anke għalkemm l-affarijiet saru iktar effiċenti, imma ma għandek waħda, ma għandek appliance pereżempju waħda fid-darġi li kollok tnej tal-istess ħaġa li kollok tlieta. Allura qabadhom anke fl-istess ħin titara, ġifieri ara kemm tikkonsma le. Hija inkredibbli meta kull familja tagħmel l-eżerċizzju biex tara hi bħala familja kemm qed jikkonsmaw elettriku. U meta tagħmel dan l-eżerċizzju hija fenomenali, ġifieri anke forsi ngħid xi ħaġa nisa bil-hair dryers u bil-dawn li nixalu. Dawk affarijiet li għandhom elementu li jisaħnu ġifieri daw jaħlu ħafna u ħafna units. Ġifieri jekk tara l-affarijiet li nużaw u kemm nikkonsmaw enerġija tirrealizza li iva għandna noqogħdu attenti u għandna naħsbu għaliex le, ġifieri għal dawn it-tip ta' investimenti. L-aħħar ħaġa qabel tħallina naf li kellek l-opportunità li taħdem fuq solar farms anke barra minn xtutna. Forsi għal dawk li jgħixu f'appartament u jgħidu jien nixtieq li jkolli din is-sistema jien f'appartament ngħix, x'inhu anke forsi l-futur għal dawn in-nies? Eħe, diġà kien hemm diskors anke Malta fuq din il-ħaġa, fejn bniedem li ma jistax għal raġunijiet ta' bini. Ta' spazju. Ta' spazju, ta' dellijiet fuq il-bejt tiegħu, għax hemm min għandu pereżempju bejt tajjeb imma ħdejh għandu minbena allura ma jistax jagħmel li jkollu l-opportunità li jinvesti. U suppost kien hemm diġà diskors li forsi ħajkun hemm xi ħaġa simili ta' solar farm. Solar farm x'inhu? Solar farm hu jkollok post farming bħala affarijiet oħra, jiġifieri jekk inti tira u mbagħad tipproduċi u mbagħad tbih il-prodott tiegħek. Issa farming minflok ma tagħmel ħxejjex, tagħmel pannelli. U inti you're harvesting the sun, kif jgħidu bl-Ingliż, jiġifieri inti qed tuża l-enerġija tax-xemx biex tbih id-dawl. Issa barra kien hemm ovvjament investimenti privati ta' nies li għamluhom bħala investituri. Kien hemm investimenti minn nies li bjaw l-enerġija huma power stations u jagħmlulek section minna taħdem bix-xemx, jiġifieri biħ id-dawl tax-xemx. Mbagħad kien hemm oħrajn li jagħmlu sistemi hekk fejn jista' jinvesti il-privat. Pereżempju bħal nies tixtri blokka tajt jien ħa nixtri daqs seba' pannelli, jien ħa nixtri daqs tmien pannelli. Ġifieri jien ngħix f'appartament imma ġo dikklar għandi seba' pannelli li huma tiegħek. Jew l-ekwivalent ta' seba' pannelli, allura inti tixtri. U l-gvern naf li diġà kien hemm iħsieb li xi ħaġa simili ssir. Il-problema forsi li nara jiena li biex tagħmel solar farm trid areas naqra kbar. U Malta sfortunatament restritti ħafna, infatti di restrizzjoni wkoll kienet il-fatt li Malta speċi ġab id-deroga li nflok 20% tal-enerġija rinnovabbli fit-2020 nilqu biss 10. Għax ovvjament kulħadd japprezza l-fatt li Malta żgħira, jiġifieri tagħmel kemm tagħmel pannelli. Gżira żgħira. You know, ma tantx għandek fejn tmur, jiġifieri l-erja żgħira. Però naf li hemm xi diskorsi li forsi jintużaw xi bjut u bjut qed tkluster jhom flimkien jisu
Sistema ta' solar farm un isperaw li di timxi l-qoddim biex nagħtu anke opportunità li min vera jixtieq jinvesti ftil ħaġa u ma jistax jkollu l-opportunità jkun jistgħu. Ekku, grazzi ħafna lilek bla dubju ta' xejn. Ġifieri aħna ħanżommukom dejjem għall-ġurnata b'dak li jkun qed jiġri u ġifieri face immorru aħna dejjem ngħidulkom x'inhuma dawk il-bibien li qed jinfetħu anke għan-nies li jixtiequ anke jinvestu fil-enerġija solari għax hija importanti ħafna u l-aħħar appell naħseb noqogħdu ta' attenti wkoll li ma naħlux. Ġifieri fejn jista' ma naħlux sa mhux qed għamilna il-PVs naħlu. Fattina dejjem naħlu. L-użu jibqa' użu. Huwa bżonn, għax għandek bżonn oġġett huwa użu. Imma l-ħela huwa dejjem ħela. U meta jibgħal ħadd. Grazzi ħafna lilek, il-weekend it-tajjeb u l-karnival it-tajjeb. Lilek ukoll. Għandna l-ewwel parti tal-programm illum ħatkun dedikata kollha fuq l-elettriku. Għaliex issa wasalna biex naraw filmat ħaniltaqgħu ma' Chris Zammit li llum se jdawwarna ftit u jurina l-intelligent lighting din id-darba kif ikun applikat ġo dar stess wara li sirna nafu anke u tkellimna dwaru. Niltaqgħu ma' Chris. Illum ħa naraw fejn jidħol intelligent lighting, multi-room audio, home theater u anke control system. Ġejna f'appartament fejn il-sit il-post ħasiblu minn qabel normalment ikollu l-pjanti tad-designer bil-lighting layout, bil-furniture layout u dak li jkun jieħu idea aħjar x'jista jippreppara minn qabel għall-intelligent lighting u għas-sound. U hawnhekk qed naraw appartament fejn biex nibdew sound għandek home theater system bi speakers fis-soffitt. Allura kif semmejna wkoll fil-programmi ta' qabel, l-speakers ma jidrux l-idea li jkollok it-television biss imwaħħal mal-ħajt. Illum l-speakers ukoll immeċċajnihom skont il-light fittings, biex jekk inti għandek light fittings kwadri, tista' taħżel speakers huma kwadri. Fejn jiklu mbagħad il-bedrooms, għandna par speakers f'kull bedroom. Ħallek inti tixtieq tisma' l-mużika jew da fil-kanu tas-sodda tixtieq tara television, tuża l-speakers tas-soffitt. Nafu llum li l-televisions għandhom speakers żgħar ħafna ġo fihom. Allura is-sound tat-televisions huwa limitat u bekk tirreplacehom speakers ġo soffitt. Iċċi f'dan l-appartament kif semmejna home theater fil-living room, speakers fil-kitchen, dining, kif ukoll fil-bedrooms, ukoll na outdoor bħal da. L-outdoor jikkonsisti wkoll f'par speakers imwaħlin mal-ħajt. Huma weatherproof, jiġri xemx, xita, nida, tista' tħallihom barra sajf u xitwa. Ħallek inti qed tagħmel xi barbecue jew f'dal każ qed tgħumu tistgħu tisimgħu daqsxejn background music. Kif ukoll tista' is-sound ikompli minn ġewwa l barra. So if you're entertaining, jekk għandek in-nies għall-party, għandek kull imkien mixawl u qed tisimgħu l-istess ħaġa. Biex neqilbu għal fuq l-intelligent lighting, biex appartament bħal da jkun iffinixjat ukoll sabiħ u joħroġ l-effett li jrid. Għandu sistema tal-intelligent lighting b'keypads daqsxejn attrajenti anke meta tersaq viċin tal-keypad jixalu qed tifhem biex ikompli wkoll mal-finishing sabiħ li għandu dal-appartament. Fl-aħħar mill-aħħar l-intelligent lighting ukoll il-vantaġġ tiegħu huwa li peress inti llum appartament għandu ħafna bozzots biex joħorġu l-features li jridu. Jekk tagħmel lighting system normali, conventional lighting ngħidula, ħadd tispiċċa b'ħafna switches mal-ħajt. Ara bl-intelligent lighting qed tirreplacja dawk li switches kollha, switch b'keypad, aħna seħulha keypad normali, u fuqha tista' tagħżel xeni differenti ta' dawl. Kif ukoll tista' tiddimja d-dawl. U meta tiddimja, inti fl-aħħar mill-aħħar you're saving on energy. Allora l-konsum tal-elettriku wkoll jinżel. Aħna wkoll ikkombinajna wkoll kollox fuq control system fejn il-klient biex jikkontrolla d-dawl, portieri, sound mad-dar kollha, mal-appartament kollu, jkollu control system. U din il-control system ħataqgħet kollox fuq
f'dalkas tablet wieħed u fuq dan it-tablet jien ħalli kontrolla id-dar kollha. Allura qed nagħmel is-sistema iktar sempliċi. Kif ukoll pereżempju it-television, hawnhekk għandna outdoor u jekk jien rid nara television mill-outdoor sempliċement mit-tablet tiegħi on a motorized bracket dan it-television dar ħalli jien ikun nista' wkoll nara television minn barra u s-sound joħroġ fuq l-speakers li għandna u barra. Irċi jibdaq xej ħsieb mill-bidu meta inti jkollok pjanta lesta mid-designer. Tkun tista' toħroġ bl-effett li trid bil-sound mal-appartament fl-areas li taħseb li għamel sens biex tagħmel post iktar attraenti għalik. Dan il-filmat ġu wasallilek grazzi lil Astral. Bathroom design, passion for style. Come on, baby, light my fire. Come on, baby, light my fire. Try to set the night on fire. Hurry, the set started at JB Stores. JB Stores, Iklin, Fgura, Hamrun, St. Paul's Bay and San Juan. Open all day. JB Stores. Your walls are your canvas. Your life is your inspiration. And your paint is Benjamin Moore. Benjamin Moore paints the backdrop to your life. Jody. Sorry, can't make it. I'm taking Isis out. I choose Royal Canin for my cats and dogs because I want them to live a long and healthy life. And you? Tessie water heater comes with a 5-year guarantee. Glass ceramic coating with a dry stainless steel heating element. Consumes up to 30% less energy with an adjustable thermostat. Tessie, definitely the best water heater on the market. NRC Services. Design, project management, electrical, mechanical, air conditioning, extra low voltage, and all types of finishing works. www.nrcservices.com.mt NRC Services, your turnkey contractor. Ġina ta' kwalità, variazzjoni ta' kuluri u disini, kitchen gadgets innovativi, l-irħas prezz fis-suq. Kitchenmant matul Marzu għand Living Concept Birkirkara, ċejjen tal-għani biskontijiet sa 70%. Living Concept, Valley Road Birkirkara, 21-416-661. Kikun investi ma jwe bxu wejter bitċof. Li ġivinna l-kafe u l-buskutti. Dak kolħat ikun iridu. U xieħat jamillak il-messagġi u koll. Sama nibdew u koll, għana, na wieħed list.
Wala li ħorrestu koll daqt. Mela, ma' Manuel, illum fil-fatt ħanfakarkom anka fuq il-paġna fuq Facebook, il-paġna ta' indhouse Malta tistgħu tidħlu fiha u anka tistgħu tfittxu ir-ritratti li għandna diġà preparati għalikom u li aħna ħankun qed nurukom ukoll minn hawn u ftit minuti oħra flimkien ma' Manuel. Illum se nitkellmu fuq ċejjen dak se jkun is-suġġett tal-lum u anka se ngħidulkom ftit fuq ftit diżinji li hawn fis-suq u x'hawn ġdid u l-istil modern, insomma ħa taraw ħafna minn dawn ir-ritratti mela jiena ħanamel il-kafe lilek ukoll, ħalli anka jkollna il-kafe tiegħek lest biex nibdew għandna kafe kull wieħed u nistgħu minnu fih nibdew bis-suġġett tal-lum. Is-suġġett tal-kċejjen. Hekk ħa nagħlqu ix-xar ta' frar. Isma' l-kċina l-iktar biċċa xogħol jibsar fid-dar. Tajjeb, mhux għaliex irid mamar l-oħrajn lemm, l-kċina fiha ħsieb. U dejjem nisħaq fuqha jiena, meta taħseb għall-kċina mhux forsi nagħmilek u forsi nagħmilek. Tipprepara kollox u tlesti kollox. Ma jistax ikun tlesti d-dawl tal-kċina, tlesti l-ilma u mbagħad tiddeċiedi tisinni u taġġa taqla kull minn. Kollu flus żejda biex taħli flus żejda, allura tippara minn qabel. Fiha ħafna pjanijiet u anki sella tibdew taraw ir-ritratti tifhmu aħjar x'qed ngħidu għax anke biżbiss jekk taraw id-disinni u l-ewwel nett l-għażla u l-opportunitajiet li saraw illum il-ġurnata kif tagħmel l-affarijiet. Ma tistax tlesti d-dawl l-elettriku kollu ta' kċina u mbagħad pereżempju tiddeċiedi li trid tixti island għax imbagħad għajli minn fejn se tagħmel id-dawl biex ovvjament ikollok id-dawl fuq l-island, ikollok il-ħob fuq l-island. Jew inkella pereżempju sink fuq l-island u minn fejn se ġġib l-ilma li ħatuża. Ġifieri ħa taraw anke l-opportunità ta' kif tiddiżinja kċina kemm hu vast, allura kemm importanti li l-ewwel nagħżel id-disinn u mbagħad se nara fejn se npoġġi l-points tal-elettriku u l-points tal-ilma. Ġifieri importanti ħafna. Il-kċina l-ewwel titgħażel il-bieba, għax il-bieba li tagħmel l-kċina, tajjeb, ħa tagħmilx two tone, ħa tagħmilx kulur wieħed, jekk tagħmilx tliet kuluri. Dak huwa deċiżjoni tiegħek u ta' minnet jgħinek biex tfassal il-kċina. U kemm inti avventurus. Iva, ma inti titqgħod attenta x'anki min qed jgħinek biex belek il-kċina tajjeb, irid jgħinek fit-tajjeb. Da mhux ġast sejl biss irid jagħmel, da jrid jħobb jaċilli inti ċempillu lura tajjeb u tgħidlu proset kemm ġiet sabiħa kċina tiegħi. Kien iħsib tagħha u kemm ikonda biex nużaw. Kollox. Għax dik hija importanti wkoll. U dak huwa sodisfazzjoni tax-xogħol. Ħa nibdew naraw ir-ritratti. Infatti l-ewwel ritratt, anzi l-ewwel selezzjoni ta' ritratti li ħa naraw huma proprju fuq kċina bajda. U x'taqt nibda biha Manuel għar-raġuni li nħoss li kienet u għadha u naħseb li tibqa' popolari li ħafna nies imorru għal kċina bajda. Hawnhekk f'dal-każ partikolari qegħdin naraw taċċis differenti. Għandek it-taċċ tal-istejless steel fuq wara għalkemm dal-aħħar jużaw Merja wkoll. Jiġifieri minn flok l-istejless steel para splash back qed jużaw Mera. Orret biex iżomma nadifa pal-istejless steel ti vuole imma jekk inti joġbok. Tajjeb illuma ħafna prodotti biex naddaf. Meta naraw kċejjen bojot, għandek finish ta' gloss, finish ta' mat, finish ta' semi mat, x'finish iż għandek meta naraw xi ħaġa bajda li mhix injama ħa ngħidu hekk. Mela ismani, meta għandna l-abjad jista' jkun jew lakjer jew sprejat. Tajjeb, jew huwa laminated. Għadna m'għidx ngħidu jkun mat jew gloss, għax ngħidluhom ma jistgħu jkunu. Jew kella polymeric, daw kollha tip ta' laminated plastics, niżlu mill-familja tal-laminated plastic, il-mod kif jinħadmu l-panel ta' taħt kif ikun qiegħda hemm ħafna affarijiet. Jiġifieri jiena qed insaqsik, jiġifieri jekk wieħed għax ovvjament l-abjad ħa jitħammeċ iktar biex timsaħħa jew hekk. Hemm xi wieħed li tirrakkomanda pereżempju iktar minn ieħor jekk tkun kċina li qed hemmhekk għal ħafna użu. Aktar huma gosti tal-tip. Tajjeb, orrid meta għandek lakjer, ma tistax tuża ċertu prodotti fuq. Tajjeb, meta għandek il-laminated il-polymeric. Ma jkollok ħafna tfal u kol ħadd imisbis u għava mal-bibien. Stay out of my kitchen, nagħmilhom sign. Għal xej iktar għal. Anzi, missu l-kċina jgħidilhom it-tfal, ħalli ma jmissu. Imma huma materjali li bniedem jgħid isma' jien m'għandix ninkwiet għax jekk pereżempju ħajkolli marka ta' l-idej jew hekk ħajmur. Mela inti l-ewwel nistgħu tara tixtri kċina li magħmula għal kċina, xi ġifieri. Tistax taqbad li ċenja ma tagħmel kċina minnha. Għax speċjalment kċina tinsix li fiha ħafna umdità fuqar tiela u ħin bidlu t-temperaturi. Palmi għar tamar tal-banju. Mela tiela l-fwar, tala dak iċċertu menta temperatura, warra sija kesax. Mela reġa kesħet, mela l-injam għandek il-movimenti ġofija. Specialment meta għandek il-gloss, ħajaffetwa ħafna. Ħajaffetwa fuq l-injam, għax inti tinsiex il-gloss huwa l-qoxra ta' barra. Menti għandek ġewwa, jissa jek inti għattuża materjal ta' ġewwa li mhuwiex daqshekk durable,
ħajja rifletti lek fil-wiċċ dejjem. Hawnhekk qed fil-fatt xtaqt anke nagħmel aċċent fuq din il-kċina għax qed innara li anke l-kulur u l-fil tal-injam u dak naturali reġa' daħal ħafna anke fil-modern. Reġa' daħal jekk tindun anke għandek il-vina wieqfa, reġa' dilha l-vina wieqfa kif kienet qabel. It-tnejn huma żbieħ ta' minduda wieqfa, l-minduda tagħti iktar sens ta' modern il-wieqfa qed tgħinek ta' xi ħaġa kontemporanja tibqa' għal dejjem, hawnhekk kulur differenti totalment. Fil-fatt il-linja qed narad varja fil-kulur. Fil-Gris. Bħala bieba dik isimha wood fil-fatt, injam u meta tmissa t-taċċ tagħha huwa nature touch, ġifieri taħseb anjam. Qed naraw mħalta wkoll ma nafx jekk hux lakerd dak. Lakerd? Jista' jkun lakerd, jista' jkun polymeric, jista' jkun laminate, hemm ħafna kif għad, hemm ħafna ġbir, dak huwa mbagħad jiddeċiedi minn se jixtri kċina. U kif qed inti jekk hemm x'jekk hemm nix, l nies tara minn se jużar kċina, jekk qed tużalhom biss kċina jew missier biss, tajb mod. Mek ħajża kulħadd, daw ħajkun hemm fernezija hemmhekk. U wieħed waħħal fl-ieħor minn għamel ħsara minn m'għamilix. Forsi hawnhekk qed nurukom iktar minn eżempju wieħed ta' meta kċina tkun imħalta u li kollha jishom għandhom ir-raġunijiet tagħhom, peress fil-kċina l-oħra fl-opinjoni tiegħi, peress li għandek linjama li hija rikka, il-fatt li ġiet imħalta tittonja ftit anke d-dera. F'dal-każ l-istess peress li hemm il-kulur skur tal-venge, il-fatt li qiegħda mħalta qed tnaqqas ġifieri bħala qed ngħid estetikament. Kien hemm differenza f'dak ir-ritratt ta' qabel huwa li l-kċina kien ngħid tibqa' sejra bħala unit fl-istess ħin bħala wol unit, ġifieri titfa' sofan quddiemu tajjeb uġi l-unit parti mill-kċina. Forsi inti għandek ħajt wieħed biss forsi kċina dejqa u twila u għandek ħajt wieħed biss ma tistax tuża tara. Allura inti għandek il-kċina da fuq din in-naħa u għandek il-living area fuq in-naħa l-oħra. Issa pereżempju hemm eżempju ċar qed naraw dik l-ispeċi ta' peninsula, mhux speċi ta' peninsula ħierġa. Immaġina ġo fija għand il-ħobb kif hemm hemmhekk jew inkella pereżempju jista' jkun għand is-sink. Araw x'qed jiġifieri għalfej għadnilkom tittipjana għax hemmhekk ma jistax ikollok l-aċċess pereżempju ta' dawl mal-ħajt biss imma jrid ikollok li wassallek għal hemmhekk. Meta tkun peninsula ma kienx daqshekk problema. Għax xorta qed imiss mal-ħajt hu. Qed għaldik għaddejn kollox minn taħt, tista' tgħaddi kollox minn taħt. Meta jkun Island għandek. Island Island, ovvjament irid titla mill-art stess. Għandek ċina skura li bħalissa tinqataw da xejn ċejn skuri tajjeb. Vera? L-skur huwa eleganti imma titteġġu fih. Tittara dawk l-affarijiet. Skont kemm għandek dawl id-dar fil-fatt il-mek qegħdin naraw ħafna dawl. Ħafna dawl. U ovvjament qegħdin naraw ħitan bojot ukoll, jiġifieri kollox. Meta għandek ċina li pereżempju qiegħda jużera mhux se tmur fuq dak il-kulur xi tispiċati fuq tara bħala vina hija vina sabiħa, hija vina tal-Vengea. Jista' jiġi l-grejo wkoll, jista' jiġi venir, jiġifieri qoxra tal-injam, tista' tiġi laminated ukoll, jiġifieri hemm ħafna modi kif jistgħu jiġu l-plinta tista' tiġi. Naħseb meta jkollok kopje u xi ħadd qed jagħżel għall-kċejjen, naħseb waħda mill-aktar affarijiet diffiċli hi għal-liema finix se tmur. Għax forsi kulur u mbagħad b'xi mod jew ieħor tasal għalija, ma l-liema finix se tmur. Naħseb dik fejn jkollhom bżonn naħseb l-iktar għajnuna u x'hekk. Inti l-klient tistaqsih ħafna mistoqsijiet. Bil-Malti jisek qed toħodlu mir-rasu. Ħad tkun taf xirit. Għax il-klient ma jkunx xaf xirit xikultant. Xikultant tefoq qudiemek u ma nafux xirit. Jew inkella ġili jkun hemm xi ħadd li jgħidlek jien din il-kċina tiegħi. Kif jara? Għandu ritratt qudiem u jgħidlek din il-kċina ma nbiddililix. Tajjeb, toħu gost l-istess għax tajtejja. Naħda ġewa. Mux da segbira. Ma bat l-ħorajn hija challenge ukoll ta'. Per eżempju, għawek għedin naraw anka l-element ta' kulur imħallat ma l-injam u ma' materjali oħra fil-kċejjen li ma' nimmaġinax li għandek il-maġġoranza ta' n-nies sa' jmorru għal xaġi. Imma bat per eżempju, jien kapaċi nara dik u toġobni u najdi dik. Jien naħseb kieku qed jara ħabib tagħna li għamilni l-oktina bħal dik veru ekspiċi firu kuntent biha. Tajjeb, għanzizja kulurim daħlim fija. Kien anki kif sebaw il-kulur tal-ħajt, ġifiri impressjonani, ġifiri għatma maġinajt li dil-kċina għatroġ daqsek sabiħa. Veru ġit sabiħa. Ija wahda minn dawk il-kċejjen imma li tarawt u ħajkollok minn ħajlek Iva toġob nidiki. Ija wahda minn dawk il-kċejjen. Ija ftit. Tajjeb, biex tara l-ewwel darbi Iva ma mbagħad li ma rridix għalija jgħidu lek biex inħares lejha sabiħa ma rridix għalija. Il-kċina, inti tinsiex li inti tiex kull jum ġo fija. Għalek inti mitiex mdorib daw l-affarijiet. Eżatt. Differenti. U ovvjament għandek il-familja kollha wkoll ġifieri daqsin hija xi kamra li tajt qed nuża jien biss waħdi, xi jekk hemm il-familja għandek qed juża kulħadd.
Bħallat hemm żewġ tipi u anke kuluri tani hemm differenti flimkien fl-istess kċina. Basta t-tonalità tkun differenti. Mhux se tħallas żewġ kuluri li huma qrib ta' xulxin tani hemm. Imma qed tinduna għandek fuq il-browns u fuq il-grays kellek. Ekkiva. Toħloq ċertu armonija wkoll tista' tħallas l-abjett magħhom ukoll. Biex l-abjett huwa neutrali, tara hawnhekk għandek il-wunjonità għaddej minn dik in-naħajsu l-istess li tratterna minn din in-naħajsu. Dawn huma ideali jien naf appartamenti open plans, l-open plans huma popolari ħafna, ġifieri dak li jkun baqa' fuq l-istess samara, baqa' fuq l-istess materjal, allura l-kamra inti tajta dak il-kobor. Għalhekk dejjem nisqu li jisma' ġib il-isim miegħek tal-kamra il-isin kemm jista' jkun eżatt. Fejn għandek il-bib, fejn għandek it-tieq, mhux xi daqshekk jew xi daqshekk. Għalli aħna nippjantaw u naraw eżatt sa joqgħod tinsiex kċina għandek ċertu affarijiet li huma bil-fors. Għandek il-forn, il-ħob, is-sink, dak huma affarijiet li ma tistax tgħaddi mingħajrhom il-friġġ jiġifieri, imbagħad l-affarijiet l-oħra jħad daħal fin-nofs. Tispiċċa mbagħad li biex iddaħal ċertu affarijiet tissagrifika minn affarijiet oħrajn u tispiċċa kċina tiġi bl-awżu, tiġi bissa sbuħija biss, li toqgħod attenti. U anke xifti t-tips bħal pereżempju jiena niftakar kelli dilemma jekk ikollix il-friġġ u l-freezer built-in jew inkella freestanding. Mbagħad ikkonkludejt li mmur għal built-in għax ma nixtieqx li jkolli ħafna elementi fil kċina ma rriċċaġ di deru unita. Allura hekk ġi kollox moħbi u l-kċina deret ikbar. Da xtaqt ninkludih fil-fatt huwa l-istess ritratt li rajna qablu imma meħud minn fuq. Xtaqt ninkludih għax il-kċina apparti ovvjament li ssajjer u tintuża bħala kċina meta jkollok daw il-peninsulas breakfast table, islands, wieħed jintuża għalli mhux biss biex issajjer imma jinnaf ħadd il-breakfast forsi għandek it-tfalet jagħmlu l-homework viċin tiegħek. Allura xtaqt anke nużah biex nagħti idea ta' illum kemm hemm kemm id-disin żviluppa u fejn tista' tifrex. Sinten dejjem irid ikollok l-ispazju. Sabiħa ħafna li għedna. Wanki il-mod, għedna għandek dak il-kodba fuq taħt, ġifiri, il-ċina ma baqax ċina, saret ċaħġa home, saret id-dar, dik il-differenza ċina, il-ċina ma għadniċ dak il-kaburs kulla marħajt. U kemm għandna mbagħad nitfowhem ġew. Il-ħesman illum it-tfal tal-lum ma tantx ixxu lek affarijiet, ġifieri mhux bħal qabel kien ixxu d-do tal-lum m'għandekx dota. U l-figurini u l-affarijiet u souvenirs u da. Iżmien inbidel, iżmien inbidel, illum nafu ngħixu iktar, mhux għax qabel ma kienux jafu xiexu, ma llum nafu ngħixu iktar. U anke l-lifestyle li jkollok, ġifieri dan mhux kulħadd l-istess, ġifieri jiena naf x'nagħmel meta mmur id-dar, ġifieri xi kolli qabel tgħid mela jiena nidefgħu l-breakfast tiegħi nkun irid nieħu pereżempju it-tew min jgħidlek lej jiena mhux dak il-posti għaj, ġifiri u għet jirrit jara u koll. Il-lifestyle tija u tal-familja, għabel jazil kif se jiddizil jara l-kċina tija. Skont minn fej kun ġeċ, jek kun ġeċ minn dar normali, konvenzjonali, ġifiri. Ma tafsa s-sib, allura met inti mbat ħatmur u jtuk li dajat, tittidra teġ bihom. Mbat ikunu komdi u koll, ta' ġifiri, il-lum immorru għal-pratiċita u komdita u zbuħija, sintendi. Eva, eżatt, naqbel ħafna miegħek. Grazzi ħafna lilek, Manuel, tal-li kont magħna. Infakkarkom li dawk ir-riċrati tistgħu issibuhom fuq il-paġna tagħna fuq Facebook biex hemmhekk tistgħu tarawhom fil-kwiet u fil-kumdita tagħkom. Marika llum u anke Aroma Treasures preparaw għalina biex nibqgħu fuq it-tema tal-kċejjen. Kellna l-ewwel parti tal-programm illum iddedikata għad-dawl. It-tieni parti tal-programm hija ddedikati għall-affarijiet tal-kċina. Infatti llum se nurukom anke riċetta hija Stove Top Potpourri. Prattikament il-kċina kif semmejna diġa insajru fija u ġieli forsi jkollna dawk li rwejja mhux kollha jogħġbuna. Allura meta nkunu rridu neħu xi rieħa partikolari li għandna li qed iddejjaqna u rridu neħħuha hemmhekk għandna taħlita li ssir fil-fatt f'borma tħallija fuq in-nar it-tektek b'nar baxx jew kellha jekk għandek ħob tal-elettriku iżomma fuq livell baxx u tkun qed toħroġ ir-rieħa minn dawk l-ingredjenti kollha imħaltin flimkien. Prattikament timla din il-borma bl-ilma, titfa fija l-ummija ovvjament taqtaħħa biċċiet, titfa' wkoll rosemary, titfa' it-tajm, ġifieri s-satar u titfa' wkoll żewġ kuċċarini vanilla. Idealment il-ħwawar ikunu friski, ġifieri kemm is-satar kif ukoll ir-rosemary ikunu friski, rosemary clean. U mbagħad tħallija tek hemmhekk u dawk malli jibdew ġifieri jieħdu dik is-sħana li jkun hemm fl-ilma jkunu jistgħu jevaporaw dawn ir-rwejjaħ ta' nżbieħ. Dik hija Stove Top Potpourri. Grazzi Marika ta' dik l-idea. U jiena ħobna me xaħġu ħra u koll. Ma bxek għandixna idea u l-edi, ta' jkun hemm riħa li per-esempju fera d-dijani bħal tal-ħut, ma tantx ikolli ma ta' jkun hemm. Inħobna ħra toast, għatta milta.
Lejn rħobba rħata. Naħraq toast. Bix nixom il-rħata. Toast ma nixom ġikir rħiħa. Ma nafx, di forsi jimbisna mela. Jek kem xaħat jamila mux jimbissa jidunna. Batunna fu Facebook u għajdunna xtamlu intom bix neħu il-rħiħa mil-kċina. Ma grazzi għal-Marika għanna xaħġa li forsi tamel iktar sens mill-li taħraq toast. Minna u jek għammon il-taqaw ma Annmarie. Annmarie l-lum se torina, ftit affarijiet li nużaw fil-kċina biex insajru kif ukoll borhom. Li dawn huma space savers għax jidħlu f'xulxin. Ħa naraw aktar dettalji dwarhom. Il-pott huwa problema għal kulħadd kemm jekk għandek kċina kbira jew kċina dajra għax inti tant dejjem ħajkollok affarijiet li ħatimla no matter what. Illum għandna xelta ta' prodotti li huma space savers anki fil-kċina. Ħafna drabi il-pot and pan, il-cookware tagħna dejjem ħa toħdilna nofs l-ispazju tal-cupboard space tal-ċina tagħna. U għalhekk illum jeżistu cookware, pots u pans illi jitlu f'xulxin. U inti meta tistorja ħġol cupboard, qishek qed tistorja ta' ġen wieħed biss. Is-sib sett ta' sitta jitlu f'xulxin u jiġu wieħed. Is-sib anki bakeware, ġifieri jkollok għall-cupcakes il-griddle, il-grill. Il-tray u kolla again jerġgħu jitlu f'xulxin. Ġifieri hemm metodu kif wieħed jista' jsalva l-ispazju fil-kċina tiegħu. Kif anki trivets pereżempju fejn nagħmlu il-hot pot tagħna, normalment ikollna dawk it-trivets trid tistorjhom. Illum jeżistu trivets bħal daw pereżempju jkunu fil-cutlery tray u jinfetħu tużhom malti tkun qed terġa' talaqhom u tagħmilhom fil-cutlery tray. Again, space saver. Anki dining table żgħar jeżistu għall-kċejjen għal min għandu kċina vera żgħira xi wara jrid dik id-dining table żgħira. Jeżistu għax jistgħu titlu ġo fiha, allura inti l-ispazju tiegħek huwa minimized tista' tgħid. Dan il-filmat twassal lilek grazzi għal Hometrends. Some combinations just go together, while others are just wrong. Some are just plain strange, while others are a perfect match. Carmelo Delia combinations are spectacular. Combine a gorgeous kitchen with an elegant dining room for the perfect dinner party. Combine a fabulous living room with a stylish bedroom for a much-needed lazy weekend. At Carmelo Delia, we bring the sensational brands. You make the amazing combination. Tessi water heater comes with a 5-year guarantee. Glass ceramic coating with a dry stainless steel heating element. Consumes up to 30% less energy with an adjustable thermostat. Tessi, definitely the best water heater on the market. Ċina ta' kwalità, variazzjoni ta' kuluri u disini, kitchen gadgets innovativi, l-irħas prezz fis-suq. Kitchenmat matul Marzu għand Living Concept Birkirkara. Ċejjen Taljani biskontijiet sa 70%. Living Concept, Valley Road Birkirkara. 21-416-661. Bathroom design brings style to your home. Visit Bathroom Design on the Birkirkara Bypass and benefit from exclusive offers on a vast range of floor and wall tiles designed to add that special touch to your home. Villeroy & Boch, exclusively at Bathroom Design, Nasha Road, Birkirkara. Ninsabu fil-ħanut tagħna Home Trend San Juan fejn għandna varjazzjoni ta' dining table, ħġeġġ kif ukoll injam u anka għandna gloss table fejn varjazzjoni ta' extendable tables jew non-extendable tables. Siġġiet li huma sbieħ ħafna li jmorru magħhom ta' kull bid-drap jew inkella tip ta' materjal differenti, saqaj stainless steel jew le, għawx tista' tagħżel bi prezzijiet tajbin ħafna. Ara jien nirrakkomandalkom biex tisuq tiġu wasla hawnhekk u taraw x'għandna ħanofrulkom iżjed aċċessorju għal fuq il-mejda bħalma ngħidu aħna cutlery set jew inkella borom jew inkella għandna wkoll xi tableware sabiħ għal fuq il-mejda. U ngħidilkom ukoll ftakru għaliex ftaħna ieħor għaż-żabbuġ fejn tistgħu żżurhom l-istess ħinijiet tagħna mid-9 tas-seba' ukoll mid-9 tal-5 is-sibt. Design to love living.
Your walls are your canvas. Your life is your inspiration. And your paint is Benjamin Moore. Benjamin Moore paints the backdrop to your life. Trid kun taf aktar fuq il-ħajja ta' San Franġisk ta' Sisi. Inaqgħad ma' Reni u Father Mark Chantar. Kull nhar ta' sibt fl-erba ta' wara nofsinhar fil-programm Living Room. Hazard, kull nhar t'erba, fid-disa' u kwart, fuq One. Wasalna fit-tielet parti tal-programm, għandna kellna l-ewwel parti fuq id-dawl, it-tieni parti fuq il-kxejjen u issa ħammorru għal parti oħra. Din id-darba ħanniltaqgħu ma' Yani kif ukoll ma' Henry, kif inti? Aħjar. Ippermettili tagħmel peress il-kamixija taw. Għalhekk qed noqgħod il-bogħod għax kellha ħafna mikro. Kemm ħadd inti sejbek iċċempi l-isma' Henry kif inhu. Henry kif inhu. Għadlu qalli ma jinflax, għadlu wejn flax. Dan billi wasal dil-età. Kulħadd jinkwieta. Jgħidu dak se jispiċċa. U lele, imma vera l-influenza ta' stajt laqtet il-ħafna nies. Jiġifieri. Għamilt ġimgħa. Marriex naġġa nagħmilha. Mhux, nimmaġina li Mart ħadd ma jħu pjaċir bih, imma insomma reġa' jinsab magħna u jinsab ħafna ħjar u x'inkas li ħafna ħjar. Is-sinti alright ukoll ma jmux juwa li. Alright, alright. Touch wood. Touch wood. It's monkey tista tagħmel. Dak da żgur ma. Ma da tam żgur li. Bear wood. Fil-fatt dak huk se jkun is-suġġett li ħanitkellmu fuq illum. Ħammorru għal fuq l-injam, propju żebba fuq l-injam, stains biex inkunu eżatt, u anke ħanaraw l-ewwel nett x'tip ta' stains ħanitkellmu fuqhom. U anke forsi nitlu ftit fid-dettall fuq il-kuluri. U anke kif wieħed jagħmel propju dan il-proċess biex imbagħad ikollu finish bħal din. Ġifieri tajjeb anke ngħatu ftit din l-informazzjoni. Kontkom xo mistoqsijiet, fassol t-istaw ta' domna permessa l-paġna tana fuq Facebook. Kummela, in this case, illum għanna, nħan nitkellmu fuq tlet prodotti. Stain and varnish li jkun two in one, jew kella varnish. Ok. Għandek, this is, dan huwa l-proċess ta' fuq barewood, meta ti tagħti kur il-barewood jew tirrivajvja il-barewood. Mela, ħanaraw anka meta ħanuża xi għax minn hemm l-ewwel li ma nibda, limba se jkun il-każ li se nuża jew it-two in one, jew li se nuża il-varnish, jew li se nuża l-stain. Huma każi naħseb Henry jista' jikkonfermani. Tista' tuża tlieta li huma. Skont stain għandek jew tuża l-proċess stain waħdu u mbagħad tagħti il-varnish fuqu. Jon kella tuża il-stain it-two in one li jagħmellek a quicker job. Ekkon se tista' għax isni malli qatt mela a quicker job vera l-idea tajba li jkollek a quicker job. Imagine xorta mbagħad se jkolli riżultat tajjeb u li se jservini. Ħammorru passigur. Hekk inti trid linjam jaqpa naturali, jiġri mirar kulur fih u ma tibdullux il-kulur, tuża l-clear varnish. Ġi vernish li trasparenti. U jaqpa tara l-kulur ta' linjam. Ovvja jiskura ħarira, jitbiddel ħarira l-kulur. U ma jaqbalek il-kulur tal-linjam. Ġifieri jien ngħidu pereżempju għandi aperturi barra tal-linjam jew ġobni ħafna il-kulur li għandhom eħen. Ġifieri mhux bil-forsi jiena għax se nagħti varnish, se nkun qed nagħti xi kulur fuq il-materjal li għandi. Ġifieri jekk għandi njam li jew ġobni l-kulur tiegħek. Kważi għandek il-frax għandek dak. U trid tħallih l-istess. Kif inhu? Varnish trasparenti. U tażel hux seten, tażel hux gloss, għax jista' iġib linjam ma' tleq, jew tkun issa semmen ma' tleq. X'inhu ma' trends fuq il-kwistjoni ta' jew hija kwistjoni ta' gosti. Dal aħħar ħafna nies saru timorru naħseb iktar lejn setin.
Però normalment il-mendelità jek ħad tużaha l-barra tużaha gloss, għaliex il-gloss sort of jifla iktar. Għal-ġewwa it-trendi hija satin. Tajjeb li tajt Jani wkoll li it's water-based dan. Aha. Ġiel m'għandek dik l-irwejjaħ. Ħajn xiflek iktar malaj. U jiena nippreferih bħala prodott il-water. Li xef malaj li fimni idea għaliex daw kunu qed ngħidu jekk pereżempju l-estate u speċjalment ukoll qegħdin fuq barra, tajt għall-inqas għandi xi ħaġa li għamilta u lesta mhux kellek. Eka promorżoni xiflek. Trap ma jkun. Għax mill-ewwel ħsieb il-fatt li qegħdin barra importanti li aħna hemm xi ħaġa li ħassin mhux ħaddu daqshekk. Jiġifieri that case that was the varnish, inti għandek biċċa njama ber. Trid kemm tipproteġija u tiegħdaq xejn ta' xajn ta' xin. Issa meta ngħidu għandi biċċanja ma' ber, hija ber għax jiena naf li hija ber jew inkella hija xi ħaġa li pereżempju f'każ ta' bieb jew apertura jew tieqa jew bieb li qegħdin barra u jiena se nagħmilhom il-varnix fuqhom. Le, mux ikunu nezaw. Mux ikunu nezaw, dik storja differenti. Le, dik storja differenti, jem il-wood protector. Ok, dienna idun jama f-stat naturali. Għandek stat naturali, tista tkun pajn, tista tkun koba, tista tkun litkun. Dal kasu zajna il-frashnu, ok, li il-frashnu juhu kulur sabiħ. U vina sabiħa, vina miftuħa. Fattik nistanu li għamil xie għal-kamera. Tamil effett sabiħ. In this case, mbata għek għanna il-frashnu beru għek il-frashnu bil-kulur. Dana huwa. Ġifieri għawek mux tal-li qegħdin nagħtu l-istejġur mhix klir il-protection imma għandna wkoll daħal l-kulur fiha. Infatti anke għandna l-kulur u għandna kulur differenti. Issa dan kulur biss. Dan huwa kulur bil-vernix satin hekk tarawh fil-kamra jiġraq xejn ileqq. Jidher fil-fatt li dan ileqq u dan iktar. Dan hija l-istess biċċanja l-istess, però tajnija l-istejn biss. Dan jonqsu a protective layer. Tista' tistatih wax, tista' tih varnish, tista' tih litrit. Ekku. U kif ħa tagħżel allura meta tgħid li tista' tih litrit? Skont il-finish li trid tagħmel inti jekk inti per każu trid finish il-wax jagħtik għandu ċertu depth fih, jagħtik il-varnix iktar malaj, inqas xogħol u tagħti il-varnix fuq. U jagħmellek layer ukoll. Il-varnix jagħmellek layer biex jipproteġilek u anke daqqiet, mhux se tolqot linja. Il-wax jippenetralek biex jipproteġilek. Il-vernix jagħmellek. Ġiet tara wkoll l-użu tagħha jew fejn qiegħda. Forsi tistrid tieħ żejt biss dan. Il-kulur waħdu l-istejn waħdu jagħtik is-sodda biex inti tagħmel il-finish, il-foundation. Ekku. Inti qed tgħidli użajna l-frashnu, tuża x'tuża għan jam dejjem fissa naturali qed ngħidu se jkollok l-istess riżultat jew kellha peressendek xi ħaġa. Hekk għandek injama daqs iktar sawdanija. Il-kulur ħajvarja lek ftit. Jiġifieri dik dejjem tieħu tieħu. Perkażu noħdu l-injam tal-aħmar. Billi għandu vina jibsa, ġiedi din il-vina. Il-vina tal-injama. Tkun tleq u jibsa, dik ma se tixrob. Allura se tiġik iktar kannella. Fil-parti soft li għaw radba li hemm bejn il-vini, dik se tixroblok iktar, allura l-kulur se jiġi għaw hemmhekk. Allura l-effettu skont l-injama. Aħna għażilna l-frashnu għax il-frashnu juhu l-kulur sabiħ. U naħseb dan huwa każ li wieħed importanti li minn dik l-injama li għandu jipprova. Għax peress li qegħdin nitkellmu fuq xi ħaġa li hija naturali, jiġri l-injama tuża x'tuża hija naturali. Allura inti tittara xi riżultat se jkollok mhux tagħmel kollox. L-injama l-oħra sa jvarja. Mbagħad li għandek tajb għandek such a large range of colors li forsi nistgħu taraw hawnhekk. Illi anke għandek injama per eżempju ktar fuq l-isfar, tmur fuq kulur li ħaj tifhem mhux ħadd set of bil-kuluri biex inti ma tiġi. Skont l-injama tiegħek. Tażilx kulur jew tażilx kulur tal-injam. Ġermen dal-kuluri perkazz kuluri li jkunu. Kemm ġobni jien dal-kulur. Kważi infatti, ara hawnhekk. Fuq il-ċart, ek forse nista' ninkwadra. Ħan inkwadra u kif qed jidher fuq iċ-ċart. Fuq iċ-ċart tagħna turkważ jiġi daħa hawnhekk. Da fejn għandi subajja. Ara kemm jidher iktar skur. Għandha qajjet fuq l-injam. L-injam xorbit. Xorbot ħafna iktar. Forsi hemmhekk iktar kieku tajnieh. Passata oħra, jaf kien ħajskur aktar jiġi iktar simni tal-karta. Propjament qed jidher, jekk iżomma hekk. Qisu l-kulur taħdeħ. Li skont l-injam, ħana naraw daqsxejn, u ma tantx jintajb bil-kamera. Ħallija fidi. Fidek. Ekk, ok. Et jider għax il-kulur ta' dej su ktar ċar. L-emerald eħe daku l-emerald. Eħe. Imma, again, għaliex l-injama li użajna għanda daqxej safranija. Allura,
ħaj varja l-ek daċxie il-kolur. Ġivir din importanti li jinti kollu. Bicċa nijama mill-li għandek mwahla li tajt fuq din, nista niprofa biex nara xie rizultat sej kolli. Vera, vera, importanti naqbel maqom. Mela, jien ħaj kollin ħallikum għawek. Di bis ħanajdilkom, il-ġimad diħla, ħammorru li l-in mizzeba, ħammorru li l-in mill-in jam, li l-in mill-moffa, xie sakedna ħafna fuq għadik, li l-in mill-ħitan, li l-in mill-problemi. Xi ħaġa innovattiva l-aħħar, ġifieri l-appuntament ma' Jani u ma' Henry se jkun għall-ġimgħat dieħla għal xi ħaġa innovattiva li żgur se tiġbed l-attenzjoni tagħkom. Ġifieri ħa niltaqgħu bħallum ġimgħa. Minn se mor naraw feature din id-darba se nitkellmu dwar il-kisi tal-ħitan, ħa naraw anke l-affarijiet kif żviluppaw fl-appartament li qed jieħu ħsieb indhouse flimkien ma' Noel u Noel dejjem jieħu ħsieb li kull ġimgħa anke qed jiena l-informazzjoni dwar kif inwaddej il-proċess u fiex wasalna f'dan ix-xogħol. Kollox f'idejk Noel. Wara li tlesta x-xogħol tad-dawl inżebaħ l-appartament b'sieler apposta biex ineħħi traba minn fuq il-ġebla, twaħlu ledge beads matwieqi u mal-bibien u beda x-xogħol tal-kisi bl-ewwel passata bil-ġips. Kif tlestiet l-ewwel passata bdejna napplikaw it-tieni passata, għaddiet ġimgħa biex jinxef jinxfu daw il-passati u saru żewġ passati fi natura. L-ewwel żewġ kisijiet tal-ġips saru bir-regla għax ma stajniex naħdmu bil-flawt. Id-differenza bejn ir-regla u l-flawt hija li l-ħitan meta jkunu meqlubin ħafna biex ovvjament meta npoġġu gwarda robba mal-ħajt ma tiġix tidher dik il-gap li jkun hemm. Iddeċidejna li jsir xogħol ta' regla biex kemm jista' jkun dak il-gap li jkun hemm minn isfel għal fuq nippruvaw nifidawh. Wara il-proċess tal-kisi bil-finatura inħallu x-xogħol jinxef għal madwar ġimgħatejn. Kif jinxef jibda x-xogħol tal-ixkatlar u l-irtukjar tad-daqqiet kullimkien. Dan il-filmat qed jiġu wassal lilek grazzi għal NRC Services. Grazzi hemmhekk lill-ewwel li se ngħidilkom li l-proċess għaddej, issa ħajibdew ukoll fil-fatt ipoġġu l-amara, l-artijiet, il-kumar tal-banja, ġifieri dan kollu se nkun qegħdin narawh fil-ġranet li ġejjin, ġifieri żommu appuntament magħna kull ġimgħa għall-programm In the House. Wasalna fit-tmiem il-programm tal-aħħar ta' frar, aħna l-ġimgħa d-dieħla nkunu magħkom għall-programm ġdid għax ħanibdew fil-fatt staġun, mhux staġun xahar ġdid għax l-istaġun issa fadlilna nara biex nibdewh. Illum ngħid grazzi kbir il-promod li ħadu ħsieb anka id-dera tiegħi, grazzi il-promod ta' Sliema kif ukoll il-dawn l-sponsors. Nixtieq nirringrazzja lil Di Salon għall-kura ta' xagħri. Lil Mattea Kamilleri bi prodotti Stage Line by Beauty Culture Group. Share Spa bi prodotti Ericsson Laboratoire għall-kura tal-witch. Lil Stephanie Patch Karwana għall-kura ta' Dwifer bi prodotti NSI. U lil Bernard Polidano għall-fotografija. In the House jixtieq jirringrazzja lil Bitmec Limited, Wall Art Wall Decor, eve.com.mt, Intervisions, ihomes.com.mt u lil Piku Tajjar għal kafe Lavazza Amodomio. Grazzi tal-li segwejtu il-programm In the House illum, infakkarkom li jkun hemm repetizzjoni tal-programm In the House il-ħadd fil-għaxija l-ħabta ta' nofs il-lejl kif ukoll it-tlieta fil-għodu għall-ħabta tal-10 u kwart. U tinsewx iżżuru l-paġna tagħna fuq Facebook ta' like u share tal-paġna tagħna fiċċuna bħala In the House. Jekk liftu xi programm milli deru s'issa tul kemm inna li bdejna minn Ottubru s'issa tistgħu wkoll issibuhom billi titlu fuq il-paġna fuq Facebook u hekk isibu aktar dettalji ta' fejn tistgħu issegwu dawn il-programmi. Minn qalbi grazzi tal-li segwejtuna, isfisem il-kru tekniku kollu, ngħidilkom il-karnival it-tajjeb u l-weekend it-tajjeb. Nintaqgħu il-ġimgħa d-dieħla. Jixtieq jirringrazzja lil Grech Ellul, biżeba Benjamin Moore. Fama by Hometrends. Living Concept u NRC Services.
Tina ta' kualità, variazzjoni ta' kuluri u disini, kitchen gadgets innovativi, l-irħas prezz fis-suq. Kitchenware matul Marzu għand Living Concept Birkirkara, ċejjen Taljani bi skontijiet sa 70%. Living Concept, Valley Road Birkirkara, 21-416-661. Selezzjoni ta' madum tal-ogħla kwalità apaviza kemm għall-art kif ukoll għall-kmamar tal-banju. Għażla ta' mudelli differenti ta' kċejjen dojmi u kuċine, mamra bl-aħħar aċċessorju u mekkaniżmu modern għall-kumdità tiegħek. Smart Homes, bl-aqwa prezzijiet għal dak kollu li għandek bżonn biex tarma d-dar tiegħek. Smart Homes. Be smart, think smart. Xerrespaw stabbiliment kbir u attrajenti, jagħmel kull tip ta' xar u dwifer għal kull okkażjoni. It-tfal żgur ma jiddejqux għaliex issibilhom il-playing area. Ħadd infetaħ ukoll kafetterija l-kumdità tal-klijent. Ċempel fuq 2152-2904, jiftu mit-2 sas-sibt mid-9 ta' filgħu sas-7 ta' filgħaxija.